Il-Labor se jibgħat lill-kumpanniji jiddejnu mal-gvern jekk Robert Abela jiġi konfermat għat-tieni mandat tiegħu bħala Prim Ministru. Dan huwa imwiegħed iswed fuq l-abjad fil-manifest elettorali Laburista. Kif il-weda numru 174 tajt illi simili għal wage supplement se jkun hemm skema fejn il-gvern jagħti 800 euro fix-xar għal 6 xhur biss lil kull ħaddiem affettwat. Għalkemm imbagħad f'temp ta' 5 snin il-flus kollha għandhom jingħataw lura lill-gvern. Fi kliem sempliċi, il-kumpaniji se jispiċċaw ikunu kostretti jiddejnu. Net News staqsa lill-Ministru Silvio Schembri dwar din il-weda. Weda Laburista illi lanqas u ma kellu idea li min. Jekk tiċċara daqsxejn dwar il-weda fil-manifest elettorali 174. Tista' tgħidli li 174. Meta mistoqsi xi jsir minn dawk il-kumpaniji li sfortunatament ma jkunux jistgħu iħallsu lura lill-gvern il-flus illi ħarġu, Schembri infex fattak partiġan. Il-weda tgħid iswed fuq l-abjad illi f'temp ta' 5 snin iridu jirritornaw il-flus illi jkunu ħadu mill-wage supplement meta jibdu jagħmlu l-profitt. Issa ovvjament hemm dik id-domanda ta' jekk ma tagħmilx sfortunatament il-profitt il-kumpanija kif se tirritorna l-flus lura. Naħseb il-weda li tirritorna l-flus lura tjagħmel għall-Partit Nazzjonalista meta qal li ħareġ u jien qed nirrispondi, qed nirrispondi. Net News komplej staqsil il-Silvio Schembri dwar din il-weda li tispiċċa dejjem lill-kumpaniji minn flok tajnhom. Iżda minn flok fihem il-weda li donnu ma kienx familjari magħha. Il-Ministru ħal kumpaniji lokali for granti ta' skontu huma mal-Labor. Lill-kumpaniji qed tibagħtuhom jiddejnu. Il-kumpaniji mal-Partit Laburista għandhom serħan il-moħħ. U minn flok spjega bħal sħabu u bħal leader tiegħu huwa spiċċa ħarab mill-kamra stana. X'jiġri meta ma jkunux jistgħu jerġgħu jirritornaw il-flus lura? Francesco Catania, Net News.